L-Assemblea Dioċeżana hija l-opportunità fejn membri tal-komunità nisranija Maltija li rappreżentaw diversi kategoriji, il-kleru, reliġjużi, il-lajċi, jiltaqgħu flimkien mal-isfijiet, nitkellmu u naraw ftit l-ispirtu ta' Alla x'irid jgħid lill-Knisja tiegħu. Blajnuna anke tal-lajċi preparati, nixtieq nirringrazzja fost l-oħrajn l-Isqof Joe Galjakurmi, manke lil Dr. Nadia Delicata li għamlu biex ngħidu hekk riċerka estensiva anke fil-grassroots ta' dioċesi, għandna pjan pastorali li qed jiġi formalizzat f'dawn il-jiem, qed jiġi finalizzat ukoll anke blajnuna ta' din l-esperjenza ta' dialogu, ta' smieħ reċiproku. U laqtitni ħafna il-konċidenza feliċi li l-Papa fl-aħħar diskors tiegħu importanti fit-Tajlandja qabel mar il-Ġappun propju fit-22 ta' Novembru qed jistieden lilna lill-Knisja kollha biex aħna jkollna l-ħarsa ta' Ġesu fuqna nfusna, fuq l-oħrajn fuq id-dinja. Hija ħarsa li akkompanjat id-dixxipli ta' Emmaus u li permezz ta' din il-ħarsa aħna nkunu nistgħu nomu fiħnina li il-mulej juża magħna u permezz ta' ħajatina l-qawwa nħennu għal xulxin.